Din is-sena bdiet b'ħafna aspettattivi konna qed naraw dak li kien qiegħed jiġri madwarna, konna għadna minn ħerġin biex ngħidu hekk minn kriżi politika u kwantu għall-Partit Laburista konna qegħdin f'nofs kampanja biex neleġġu mexxej ġitvi. Din is-sena bdiet ħafna u ħafna l-ewwel ġimgħat tagħha differenti minn snin oħrajn. Naħseb li sejjer tajjeb nixtieq nirringrazzja l-Prim Ministru li f'dani f'din il-karika ta' segretarju u wieb tal-Grupp Parlamentari Laburista, imma nixtieq nirringrazzja wkoll ħafna anke l-sħabi, il-kollegi, membri parlamentari tal-kooperazzjoni tagħhom, illa li x'aħna b'din il-kooperazzjoni bil-mod ta' kif naħsbu għandha l-uniku forza politika magħquda li hemm fil-Parlament. Ma nistax ngħid illi ma nsibx fil-fatt għandi relazzjoni tajba ħafna mal-wieb tal-naħa tal-oppożizzjoni, ħafna mill-liġijiet li għaddu mill-Parlament jgħaddu biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Naturalment għandna divergenzi tagħna bejn gvern u oppożizzjoni, però dik hija normali f'kull soċjetà demokratika. Is-sena parlamentari din is-sena kienet eċitanti, għamilna ħafna liġijiet, daħħalna ħafna riformi, għamilna ħafna bidliet u konna d-diffikultajiet ukoll anke waqt iż-żminijiet tal-COVID jew flar żminijiet tal-COVID. Il-parlament baqa' iltaqa'. Naħseb illi l-akbar kisba li għamel il-Partit Laburista din is-sena kien il-fatt ta' kif mexa wara li ħatar mexxej ġdid. Naħseb illi wrejna sens kbir ta' maturità. Kull elezzjoni fil-partiti politiċi għandna l-eżempju ċar ta' żewġ elezzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista iġġib diviżjonijiet fil-partit tagħna le. Anzi, komplit ġabet laqda u rejna sinjal ta' maturità politika kbira. Kull mexxej għandu l-istil tiegħu u naħseb li Robert Abel għandu stil differenti milli kellu il-Prim Ministru Joseph Muscat. Ma dan ukoll il-prinċipju huwa l-istess għalhekk jiena nara illi fit-tmexxija ta' Robert Abel hemm ċertu kontinuità fuq dak li konna bdejna fl-ewwel snin tal-Gvern Laburista immexxi minn Joseph Muscat. Bernadek naħseb hekk ħemin żwel, imma ma naħsibx li qiegħed jitħalla jitmexxa, apparti minn hekk naħseb illi għandu diffikultà kbira fejni l-lealtà tiegħu. Jekk hux lejn il-Partit Nazzjonalista li jeleġġih bħala kap, jew inkella lejn dawk li poġġew hemmhekk u li minnhom hemm elementi fiħdan qadiet bħal Repubblika u oħrajn, jiġri ma nafx fejni l-lealtà tiegħu. Pożittiv li nista' ngħid fuq il-Partit Nazzjonalista huwa li joħolqu issues mix-xejn, jiġri kapaċi joħolqu issue anke fejn m'hemmx issue, kapaċi jagħmlu storja kbira meta m'hemmx storja u kapaċi jimmontaw kampanji. Issa tgħidli xi ħaġa pożittiva il-fatt li partit politiku jkun kapaċi jimmonta kampanja, iva xi ħaġa tajba, issa jekk dak li kun qed jgħidu hija gidba, dik hija xi ħaġa oħra, imma bħala il-kapaċità ġifieri qed tistaqsini x'inhu pożittiv, naħseb il-kapaċità li jorganizzaw kampanja. Iva nista' ngħid li l-Kottonera bdiet tinbidel. Gvern qed jinvesta ħafna fil-Kottonera u fin-nistaħħa qegħdin naraw tibdil infrastrutturali, nixtuq naraw aktar tibdil fit-tessut soċjali, imma l-ikbar bidla hija fil-mentalità li bdejna ma wasalniex, imma bdejna naraw bidla fil-mentalità tan-nies tal-Kottonera. Aħna nies qalbna tajba, ngħiduha kif inħossuha. U naħseb dak huwa l-akbar preġu li għandna li magħna tkun taf fejn inti qiegħed dejjem. L-akbar difett naħseb jitlalna malajr. Nar tat-tiben ngħidu li jitlalna mbagħad jgħaddilna malajr ukoll. Dak kultant ngħidu affarijiet fis-saħna tal-mument illi forsi wara jekk nispeċina li nkunu wednihom, imma ġala darba nkunu wednihom dak il-ħin nkunu wednihom. Naħseb dak huwa l-akbar difett li għandna nibda minn l-ewwel wieħed. Qed naħdmu ħafna u qed nagħmlu ħafna affarijiet, imma jekk hemm settur partikolari illi nixtieq illi nagħmlu ħafna iktar, speċjalment fis-sena li ġejja huwa l-qasam soċjali, jiġifieri t-tisħiħ tat-tessut soċjali tan-nies tal-Kottonera. Ħafna nies isaqsuni hekk u ma nagħtihomx tort, però x-xogħol tiegħi huwa intrinsikament marbut mal-Kottonera, wkoll deputat tal-Kottonera, ma deputat tat-tieni distrett, u t-tieni distrett mhux biss il-Kottonera, hemm huwa ħażabbar huwa xerwa parti mill-Fur. Essenzjalment narhom li huma anke estensjoni, hemm ħafna nies
mill-ħarġu mill-kottone raw marru jiexu f'dawn il-lokalitajiet, imma le, emnat l-istess importanza fix-xogħol tiegħi parlamentali para rappreżentant tat-tieni distrett lil dawn il-lokalitajiet ukoll. Pereżempju nixtieq nara ħafna iktar xogħol fil-qasam kulturali u storiku f'Ħaż-Żabbar, lilix Ħaż-Żabbar naħseb illi is-sem tiegħu fl-istorja huwa sottovalutat. Eħe wkoll kulla minsatini maliex darba l-elezzjoni li ġejja se toħroġ fuq raba distrett. Għaliex propju nqis li l-lokalitajiet tal-raba distrett huma il-partijiet li jmissu mal-Kottonera kważi kważi huma estensjoni tal-Kottonera. Għandek ħafna nies li ħarġu mill-Kottonera marru joqogħdu f'dawn il-lokalitajiet. Huma lokalitajiet ukoll tar-raba distrett li għandhom kważi kważi l-istess karatteristiċi illi għandhom in-nies tat-tieni distrett. Nħossni komdu ħafna naħdem magħhom u għalhekk għall-elezzjoni li jmiss se nkun qed nikkontesta t-tieni u raba distrett. Il-medja dik li hi il-landscape tal-medja qiegħed jinbidel, għadu qed jinbidel u jibqa' jinbidel li ma jinbidilx illi l-fatt li l-maġġoranza tal-medja tradizzjonali hija kontra il-Partit Laburista. U lekk aħna konna minna l-istazzjonijiet wan, illa li xan kellna bżonn inwaslu il-messaġġ tagħna. U hekk irid jibqa' jagħmel, jiena ma naqbilx li l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi għandhom jitneħħew. Jitkellem hekk minnu komdu illa li xjaf illi jekk jagħlqu l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi se jkun moqdi b'medji oħrajn u daku l-altimetejn tagħhom illi l-Partit Laburista jħonqulu il-messaġġ tiegħu. U naħseb illi jkun żball illi l-Partit Laburista jew il-partiti politiċi li għandu hekk ineħħu l-istazzjonijiet tagħhom. Aħna rridu nwasslu l-messaġġ tagħna u l-istazzjonijiet tagħna qegħdin hemmhekk biex nibqgħu nwasslu l-messaġġ tagħna. Nkella jħonquna. Eħe xi kultant nimmisjaħ il-ġurnaliżmu għaliex hija professjoni li akma tista' tgħid qed tagħmel l-istess ħaġa, hija professjoni illi dejjem tinbidel, joġobni ħafna, jiddispjaċini li m'għandix ħin illi nikteb kif kont nikteb qabel jew nipparteċipa fil-medja palma kont nipparteċipa qabel, imma madankollu għandi rowl illi joġobni ħafna jiena l-politika minn dejjem ħdimt fiha. Il-ġurnaliżmu llum il-ġurnata, ir-rowl tal-ġurnalista hija tinbidel. U naħseb illi se jibqa' jinbidel, imma kieku jkollok tistaqsini iva. Timmisjaħ il-ġurnaliżmu ngħidlek like, xi kultant mhux dejjem, xi kultant timmisjaħ il-ġurnaliżmu. Naħseb għalija personali s-sena 2020 kienet bħalma kienet ta' ħafna nies oħrajn sena mimlija b'ħafna diffikultajiet, ħafna sfidi ġodda, però tallimt ħafna affarijiet ġodda. Tallimt nagħmel il-meetings fuq l-online u nistudju online ukoll. Mill-lat personali kontent ħafna li anke tifla tiegħi ma sa spiċċat l-iskola sekondarja, bdiet l-iskola post-sekondarja, allura kienet sena li ġabet sfidi ġodda u tallimiet ġodda, ġifieri anke minn sena biex ngħidu hekk ħażina, xi ħaġa tajba ħarġet ukoll. Mhux se nsemmi li xtaqt nagħmel id-dieta. Imma naħseb illi iktar xogħol fil-qasam soċjali kif ikolli nażel suġġett. L-ewwel qed nittama li s-sena 2021 tkun sena normali li nirritorna lura għan-normali li x'għandna ħafna x'namlu, għandna ħafna attivitajiet, nixtieq li titlaq il-policy dwar is-swar tal-Kottonera dwar l-użu aħjar għaliex għandna potenzjal hemmhekk illi huwa potenzjal rieqed, nixtieq illi ukoll inħares lejn il-forzizza tar-rikaż li diġà semmejt il-qasam soċjali, ġifieri hemm ħafna affarijiet nixtieq nagħmel, jalla kollox ikun lura normal ħalli l-pjan li għandna inkomplu natwaw, ħax mistax ngħid nibdew natwaw, imma inkomplu natwaw. Ma naf, aħjar ma wieħed, nixtieq, imma aħjar ma wieħed xejn.